L-amministrazzjoni tal-Partit Laburista organizzat laqa ma' diversi NGOs biex tispjega l-indiċi tal-kwalità tal-ħajja propost fil-manifest elettorali intmal tal-ħolma tiegħek il-proġett tagħna. Il-laqa l-erba' war nofsinhar servit ukoll bħala diskussjoni kif il-benessri tas-soċjetà jista' jitkejjel u jitjib b'mod konkret. Id-deputat mexxej Laburista Alex Aġus Saliba u l-kap eżekuttiv tal-Partit Leonid Mackay enfasizzaw l-importanza tal-komunikazzjoni kontinwa mal-pubbliku mal-entitajiet kollha involuti biex dan il-proċess jibqa' inklusiv u trasparenti. Dan il-manifest idur ma l-indiċi tal-benesseri, ġifieri proposta waħda wara l-oħra hija mibnija fuq punt prinċipali wieħed, dik li ntejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. L-ekonomista Jonathan Spiteri involut fit-tfassil tal-manifest ta' dettalji tekniċi dwar kif inbena dan l-indiċi fuq 10 kategoriji, b'żewġ indikaturi kull waħda li kollhom ma' meqjusin ugwalment importanti. Permezz tal-kejl fl-indikaturi tinħareġ ċifra finali tirrappreżenta l-impatt ta' miżuri speċifiċi fl-indiċi tal-benessere. Skont din l-analiżi, il-miżuri fil-manifest Laburista jwasslu għal żieda sinifikanti fl-indiċi ta' 25% għalli dan jirrifletti wkoll qabża importanti fil-qasam tal-akkontabilità u trasparenza. L-iskop tal-qajja biex nġibu ftit feedback, għanna rridu niddiskutu magħhom, nifhmu anke x'inhu huma l-bżonnijiet tagħhom, x'inhu l-idea tagħhom għax din hija indiċi ħajja. Jiġu ma rridux tkun statka, dan huwa l-ewwel verżjoni ma jekk nistgħu anke ntejbuha fis-snin anke li ġejjin, ovvjament aħna ħankomplu nagħmlu fuqha wkoll. Fil-laqa diversi jaqdiet u entitajiet ukoll esprimew is-sodisfazzjon li partit qed jidħol daqshekk fid-dettall u jiddiskuti dawn il-miżuri b'mod miftuħ. Fost dawn kien hemm il-President Emeritu Maria Luis Colejro Preka, Chairperson tal-Malta Trust Foundation u l-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Support Oliver Xikluna. GOs jaħdmu on the ground, imissu l-affarijiet ħanajtek l-ħajja tan-nies bidejhom u allura sharing ta' dawn l-esperjenzi huwa importanti ħafna biex ninfurmaw well-being index imma jekk dan se jseħħ, allura dan ħajkun ifisser li rrid ikun hemm all government approach fejn il-konsultazzjoni ma tittieqaf qatt. Nimplementaw xi ħaġa li ħatolqot in-nies. Imma li naraw kif ħatolqothom u kemm qed nolqtuhom biex intejbu il-well-being ta' dak l-individwu hija xi ħaġa li hija komendabbli u jiena